Dunkarm, Pietro Paul Sajdon, Giuse Aquilina, Nino Cremona, Giuse Muscata Zoppardi, Michel Anton Vassalli, Agius de Soldanis, Juan Mamo, Brandano De Cacharo, Gian Anton Vassalli, Concetta Brinkat u Lucia Levansin Inglot. 12 ruħ tal-Malti li ħafna mix-xogħol tagħhom qed ikun eżibit fil-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta. Dawn 12 ruħ taw kontribut biex minn barra li għandna l-sin Malti mitkellem għandna wkoll il-sin Malti miktub sa minn ħafna snin qabel l-indipendenza. F'din l-eżibizzjoni wieħed jista' jara xogħol differenti ta' dawn il-kittieba, fosthom manuskritti, dokumenti u saħansitra l-ewwel poeżija bil-Malti, il-Kantilena ta' Pietro Cacharo. Eżebita wkoll il-grammatika ta' Vassalli b'qoxra tad-deb. Jikkumplimentaw din l-eżibizzjoni se jkun hemm ukoll taħdidiet fuq dawn l-istess personaġġi. Titkellem dwar ir-relevanza tagħhom li Ellul. Interessanti illi din il-wirja tiffoka wkoll fuq 8 personaġġi li qegħdin jistudjaw l-istudenti aċċess u mbagħad 4 oħra magħhom biex ngħidu hekk. Allura hija wirja li tinteressa biex ngħidu hekk lin-nies ta' etajiet differenti. Spjegat kif biex wieħed janalizza xi wieħed minn dawn ix-xogħlijiet jieħu ħafna żmien. Hija riċerka intensiva u metikoluża ħafna, forsi qed taraw li hawnhekk però hemm tim sħiħ u nies li iddedikaw ħajjithom għal dan ix-xogħol. Xi drabi isib affarijiet b'kombinazzjoni, il-kantilena nstabet b'kombinazzjoni pereżempju, u xi drabi tiddedika ħajtek għar-riċerka biex propju kif qed ngħidu ssibek dik il-ħaġa li mbagħad tkun tant ta' valur. Il-kittibu akademiku Oliver Friġġieri fakkar kif kien hemm żmien fejn qalu li l-lingwa Maltija hija l-lingwa ta' kċina. Tenna kif minn din il-kċina ħareġ ħafna ġid. Għalli għandna ngħaddu xogħlijiet prestiġjużi bħal dawn lil kulħadd biex bekk ma jintilfu qatt. Żar din l-eżibizzjoni il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat fejn tkellem dwar il-valur tal-kitbiet eżebiti fosthom l-innu Malti. Il-Prim Ministru rat ħajr lill-Biblioteka, lill-Akkademja tal-Malti u lill-istudenti li ħadmu biex ittellet din l-eżibizzjoni.